Tifel ta' 12 sena jista' jitqies bħala eroj minkejja l-età żgħira li għandu ma ħasibx darbtejn u ġera wara ħalliel sakemm dan inqabad mill-pulizija. Il-ħalliel kien għadu kemm saraq handbag ta' ommu mill-karozza. Il-każ seħħ l-erba' l-ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu fi triq Patri Magri l-Marsa. Il-pulizija qalet li s-serqa seħħet ftit wara li l-mara ta' 39 sena mill-Marsa wafqet tagħmel qadja f'ħanut fl-istess triq. It-tifel tagħha ta' 12 sena li kien rikeb magħha għażel li jibqa' jistenna lil ommu fil-karozza. Jirriżulta li jekk kif ir-raġel ra li t-tifel aljenat ħataf il-basket minn fuq is-sit tal-passiġġier u telaq jiġri. Kif induna b'dan it-tifel telaq jiġri għal wara l-ħalliel. Kif raw hekk nies fil-viċinanzi informaw lill-pulizija tad-distrett li minnu fih bdew jfittxu lir-raġel u lit-tifel illi ntlemħu ftit tal-ħin wara. Ir-raġel ta' 28 sena minn Bormla li huwa magħruf mal-pulizija kien arrestat waqt li t-tifel kien akkumpanjat l-asta tal-pulizija. Sa dan it-tant l-omm li ma kienx taf b'dak li kienet jiġri marret l-asta sabiex tirrapporta illi bina kien qeb mill-karozza. Kif kienet se tibda tfittxi għalih, hija lemħet li t-tifel miexi mal-pulizija illi kien se jakkumpanjah lura lejn il-karozza. It-tifel ikkonferma mal-pulizija li r-raġel li kien ġie arrestat kien dak illi sara il-basket ommu. Il-basket fil-fatt kien irritornat lil-mara.